L-MP nazzjonalista Peter Agius ħabbar set ta' emendi li ressaq waqt in-negozjati li għaddejjin dwar ir-regolament il-ġdid tal-programm Erasmus bilan li jingħataw opportunitajiet akbar għal parteċipanti Maltin u Għawċin. Il-programm Erasmus Plus huwa inizjattiva tal-Unjoni Ewropea li tappoġġja l-edukazzjoni, it-taħriġ, iż-żgħażagħ u l-isport madwar l-Ewropa. Dan jagħti opportunitajiet lill-istudenti, l-għalliema u l-professjonisti biex jistudjaw, jitħarġu jew jaħdmu f'pajjiż ieħor għal perjodu ta' żmien. Kull sena aktar minn 5,000 student minn pajjiżna jibbenefikaw minn dan il-programm li jgħinhom jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom, jiksbu esperjenza internazzjonali u jiltaqgħu ma' kulturi differenti. Peter Agius enfasizza żewġ sfidi prinċipali li bħalissa qed jaffaċċjaw l-istudenti Maltin u benefiċjarji oħrajn tal-programm Erasmus. L-ewwel nett huwa indirizza l-kwistjoni tar-refużjoni tal-ispejjeż tal-vjaġġar fejn hemm bżonn tibdil fil-liġi Ewropea dwar dan għaliex l-istudenti Maltin m'għandhomx għażla ta' green travel u jridu bil-fors jivvjaġġaw bl-ajru. Dan wassal għal rifużjonijiet aktar baxxi li huwa inġust. Permezz tal-emendi tiegħu Agius qed jipproponi li l-Kummissjoni Ewropea tiggarantixxi rifużjoni sħiħa tal-ispejjeż tal-vjaġġar għal parteċipanti minn Malta filwaqt li tirrikonoxxi r-realtajiet ġeografiċi uniċi tal-Gżejjer. Agius qed jitlob ukoll għal aktar opportunitajiet taħt il-programm Erasmus għaċ-ċittadini Maltin u spjega li dawk li jgħixu f'pajjiżi Gżejjer jiffaċċjaw ostakli strutturali meta jiġu biex jistudjaw, jitħarġu jew jaħdmu barra. Il-proposta tiegħu titlob għal aktar appoġġ fil-programm Erasmus, inkluż aktar units ta' mobilità u opportunitajiet infassla apposta għal parteċipanti minn reġjuni Gżejjer. Dawn l-emendi għandhom lan li jiżguraw li Erasmus Plus jibqa' programm Ewropew tassew inklusiv, programm li joffri opportunitajiet ugwali irrispettivament mill-posti li ġej minnu.